Dal-aħħar ħajjartkom biex timmeditaw dwar il-tieba talla, mhux vera. Roddu ħajl il-mulej għax hu tajjeb għax it-tieba tiegħu tibqa' għal dejjem. Tema mill-isbaħ. Nixtieq illi wkoll illum nikkonsidraw attributi ieħor Alla l-qawwa Alla. Il-qawwa Alla. U qed nabbinhom flimkien il għaliex jibbilanċjaw xulxin. Jekk għandek u hija twajba u għandha tifel marradi din l-om hija fqira, m'għandix għaxja ta' lejla, hija twajba ma' tifel tipprova tagħmel minn kollox però hija limitata ħafna għaliex. M'għandix mezzi biex iġġib tabib, mhix kapaċi tfejqu hija nfisha. Filwaqt li hija twajba mhix kapaċi. U allura rridu nifhmu li l-istess Alla huwa tajjeb huwa wkoll omnipotenti. Jista' kollox. Jista' kollox. Alla illi għandu kull qawwa, kull abbiltà, kull potenza biex dejjem konsistenti mal-karattru tiegħu. Jagħmel dak kollu li jogħġbu. Konsistenti mal-karattru tiegħu ġifieri, Alla jagħmel ħwejjeġ illi huma skont il-pjan etern tiegħu. Ma jagħmilx assurditajiet Alla. Għalkemm huwa Alla, pereżempju, ma jistax jagħmel ċirku, jagħmlu kwadru u fl-istess jibqa' ċirku. Għaliex? Għax dik hija assurdità. Alla ma jistax lanqas joħloq ġebla tant tqila li hu nnifsu ma jkunx kapaċi jerfagħha. Dan huma assurditajiet. Għana din ngħidu li Alla jista' kollox u l-Bibja hekk tippreżentah tajjeb illi kapaċi m'hemm xejn li jista' ifixklu jew iżommlu jdejh jew jgħidlu x'inti tagħmel. Alla kapaċi u attwalment jagħmel dak kollu illi jogħġbu u illi jrid. Kif tidher il-qawwa Alla? Il-qawwa Alla tidher fuqna, ma' ġembna, taħtna, warajna, qudiemna, kullimkien. Il-fatt tal-ħolqien illi jeżisti ħolqien, il-kwiekeb, ix-xemx, il-qamar, id-dinja tagħna bil-meravilli kollha tagħha, turi l-qawwa ta' Alla. Salm 33 jgħidilna illi mill-mulej ħatibża l-art kollha u ħajtbażża minnu kull min jammar fid-dinja għax hu tkellem u hi saret. Minejn ġiet id-dinja tagħna u allura l-univers għax hu tkellem u hi saret. Alla bil-sempliċi kmand tiegħu ix-xejn obtieħ. U allura Alla li ħalaq kollox ftul ta' 6 ijiem huwa ordna u hi twaqfet. Mhux biss fil-ħolqien li huwa ħanidu hekk wirja kontinwa, wirja tremenda fejn għandek illum il-bniet qed tistudja fid-diversi oqsma xjentifiċi, l-astronomija, fil-ġeoloġija, botanija, kull tip ta' xjenza. Tajjeb, dak huwa l-istudju ta' Alla x'għamel fil-kumplessità, fid-disinn, fil-erf kollu tiegħu. Mhux biss fil-ħolqien imma. Il-fatt li Alla qed iżomm il-ħolqien fl-eżistenza tiegħu. Daqstant importanti, bħalma Alla ħalaq kollox, issa hemm bżonn li Alla ikompli iżomm, ikompli imantni il-ħolqien mingħajr iż-żamma t'Alla dik li aħna nsejħula il-providenza tiegħu li l-ħolqien li hu nnifsu ġab fl-eżistenza Alla jippreservah kontinwament. Il-fatt li d-dinja tagħna qiegħda torbita max-xemx bil-preċiżjoni kollha tagħha, bil-veloċità li Alla stabbilha, dak huwa l-emil tagħna. U l-emil tagħna. Ħajtkażaw in-nies li ma jemmnux f'Alla u jgħidu intom għadkom temnu fil-ħrejjef tal-Lut. Dan huwa Alla tagħna illi ħalaq kull ma jeżisti u wkoll iżommu għaddej. Speċifikament, il-Bibja tajt illi Ġesu Kristu huwa dak, peress li huwa liben Alla u li huwa d-dija tal-glorja tiegħu u x-xbija perfetta tal-persuna tiegħu u li jżomm il-ħwejjeġ kollha bil-kelma tas-seta tiegħu. Referenza għal Ġesu Kristu huwa Ġesu. Fid-divinità tiegħu li jżomm il-ħwejjeġ kollha, l-istess ħwejjeġ li huwa
mal-Missier u mal-Ispiritu Santu. Ħalaq huwa wkoll iżommhom jippreservhom sabiex ikomplu jeżistu. Bħalma qal l-Apostlu Pawlu aħna fih ngħixu u nitħarku u għandna l-eżistenza tagħna. Il-fatt li aħna ngħixu u neżistu appuntu Alla kkawża dan u Alla iżomm dan għaddej minn sekonda għall-oħra. Però mbagħad għandna l-istorja, speċifikament l-istorja kif hija rrekordjata fl-iskrittura mqazza, taqra u tara l-intervent kontinwu talla fejn qiegħed juri l-qawwa tiegħu. Ovvjament juri wkoll il-ħnina tiegħu, il-ġudizzju tiegħu, juri lu nnifsu. Però peress li s-suġġett tagħna dal-għodu huwa speċifikament fuq il-qawwa talla, jekk insemmu pereżempju dak iż-żmien meta Alla bagħat il-Mosè fl-Eġittu sabiex joħroġ lill-poplu ludi mill-jasar tal-Farun u tafu il-qawwa talla f'ġudizzju kontra l-allat foloz tal-Eġizzjani, kontra l-istinazzjoni ta' Farun, hemmhekk iva għandna wirja oħra tal-qawwa talla vis-à-vis aħna l-bnedmin. Alla involut magħna il-bnedmin. Fl-Esodu 9, vers 13, jgħidilna li l-mulej qal il-Mosè qum kmieni filgħodu. Ieqaf quddiem Farun u jgħidlu hekk jgħid il-mulej Alla tal-Lut. Ħalli il-poplu tiegħi jitlaq biex jagħtini qima. Alla li sta kollox qed jordna lil dan il-Farun. Tajjeb, sabiex jirrilaxxa jitlaq lil-Lut, jagħtihom il-ħelsien tagħhom. Għax id-darba nibgħat is-swat tiegħi kollu fuq qalbek u fuq il-qaddejja tiegħek, fuq il-poplu tiegħek biex tkun taf li m'hawnx bħali fuq l-art kollha. Alla qed jgħidlu li l-allat tiegħek li huma kotrana huma xejn ħlief injam u ġebel. M'hawnx bħali fuq l-art kollha għax issa immittidi biex nidrob lilek u lill-poplu tiegħek bil-pesta u int tkun imneħħi mill-art għax tassew għalhekk żammejtek. Alla seta' ħilishom mill-ewwel lil-Lut. Imma l-Farun webbes qalbu u 10 darbiet Alla bagħat kastigi tant illi l-art tal-Eġittu saret ħerba. Għalfejn da kollu? Jien għalhekk żammejtek biex nuri fik il-qawwa tiegħi. Il-qawwa talla kontra l-istinazzjoni, kontra n-nuqqas tandiema, kontra d-dnub. Nuri fik il-qawwa tiegħi u biex ismi ikun imxandar mal-art kollha. Taqraw testament il-Bibja kollha u taraw atti diversi tal-qawwa ta' Alla illi evidentament tilħaq il-quċċata tagħha għajdu li intom fl-irxoxt glorjuż ta' Sidna Ġesu Kristu. Ebda emil li sar fuq wiċċ l-art ola, aqwa, iprem minn da. Dak li ġara, dak il-qabar fejn Ġesu qiegħed, qabar misluf, appuntu għax ma kienx fit-tul Ġesu kellu skont il-profezija jqum minn belli mwiet. Alla għajmu minn belli mwiet. Alla li kapaċi mill-mewt joħroġ il-ħajja. L-omnipotenza talla. L-omnipotenza talla. Illi hija dan l-avveniment bħalma fit-Testament il-qadim l-ikbar l-avveniment x'kien l-Esodu. Meta Alla ħareġ il-poplu tiegħu u taħ il-libertà u daħlu fl-art imwieda. Dik l-istorja, storja fenomenali. X'inhija issa l-avveniment grandjuż? L-avveniment superb fit-Testament il-ġdid? Il-libertà li Alla jagħti lill-uliedu permezz tal-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Pawlu fl-Efesin jgħidilna illi għandna nikkonsidraw kemm huwa tal-għaġeb il-kobor tas-seta tiegħu, il-kobor tal-qawwa talla, kemm hija meraviljuża. Għalina li nemmnu skont il-ħidma tas-seta qawwija tiegħu. Pawlu ġifieri qed jafferma li Alla qiegħed operattiv f'din id-dinja. U rina bil-qawmien ta' Kristu illi huwa favur tagħna. Li jagħmel fi Kristu meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu naħa tal-lemin tiegħu stess fis-smewwiet wisq il fuq minn kull prinċipat u seta' u qawwa u ħakma u kull isem jissemma mhux biss fid-dinja ma wkoll f'dik li ġejja u qiegħed kollox taħt riġlejh.
Ġesu huwa suprem, Alla ħatru biex ikun is-sultan suprem, sultan ħaj. Sultan ħaj. Il-prova inkonfutabbli, il-prova li ma tistax tinnega illi Ġesu it-triq tiegħu hija mhux biss l-aħjar, l-unika triq. Għax Alla ikkonferma billi qajmu minn bejn l-imwiet. U allura Ġesu meta qalilna biex inxandru l-Evanġelju, qed jgħidilna biex ngħidu naqsmu man-nies l-istorja dwaru. Għax l-Evanġelju huwa bażikament storja. Hija l-istorja ta' kif Alla intervjena, indaħal fis-sitwazzjoni tagħna sabiex jiġborna, jeħodna, jirbaħna għalih innifsu. L-Apostol Pawlu jgħid illi jiena ma nistħix mill-Evanġelju ta' Kristu għax huwa il-qawwa tal-Alla għas-salvazzjoni ta' dawk kollha li jemmnu. U l-qawwa tal-Alla. L-qawwa tal-Alla fil-li jeleb id-dnub, fil-li jeleb il-reżistenza tagħna, fil-li jeleb il-bluwa tagħna, fil-li jeleb l-injoranza tagħna. L-Evanġelju huwa dawl tal-Alla li jiddi fil-qlub tagħna sabiex Alla jirbaħna għalih innifsu. U mhux bħalli kieku Alla tagħna lill-ibnu u issa jippretendi li nagħmlu s-sem tagħna kif bil-mod popolari Alla għamel parti tiegħu u issa tagħmel parti tiegħek xejn minn dan. Xejn minn dan. Min jaħseb dwar dal-affarijiet jasal konklużjoni bħalma qalu l-apostli darba lil Sidna Ġesu Kristu. Qalulu mela min jista' jsalva. Ġesu kien għandu kif qalilhom illi huwa diffiċli ħafna għal raġel sinjur li jidħol fis-salt ta' smawiet. U għal dan irraġunaw jekk raġel sinjur li għandu l-mezzi u diffiċli aħseb wara aħna li m'għandna xejn jew kważi xejn. Ġesu weġibhom qal għal bnedmin huwa impossibbli. Però mhux għal Alla, għax għal Alla kollox hu possibbli. Ġesu jafferma l-omnipotenza ta' l-omnipotenza ta' fuq id-dnub tagħna, fuq l-ignoranza tagħna. Iva, Alla fimħabtu skont il-qawwa tiegħu jintervjeni għal ġid tagħna. U allura tajjeb li aħna napprezzaw l-aħwa. Aħna li diġà il-qajna, diġà irċivejna l-maħfra tiegħu. U diġà esperjenzjajna il-qawwa tiegħu, tajjeb napprezzaw sewwa salvazzjoni li Alla regalalna b'xejn bħala qotja bil-qawwa tiegħu. David meta darba rrifletta fuq il-ħolqien ta' madwaru. F'Salm 8 jgħid: meta nħares lejn is-smewwiet tiegħek, emil subajk il-qamar u l-kwiekab li inti għamilt, x'inhu l-bniedem biex inti tiftakar fih? Jew bil-bniedem biex inti tieħu ħsiebu. David jinsab imnixxef, imbellaħ. Meta irraġuna illi il-firxa ta' smewwiet, dawk il-kwiekab kollha, David seta jara eluf ta' kwiekab, illum nafu li hemm miljuni kontra miljuni ta' kwiekab. Ta' kull xorta, f'galassji innumerabbli. U allura naħseb l-istaġib tagħna għandu jkun ħafna akbar minn ta' David. Ħafna akbar. Illi nafu ħafna ħjar il-kumplessità u l-vastezza tal-univers. U David kien meta nħares l-ismewwiet li huma emil subajk biex Alla għamilhom qisu qed jilgħab bil-plastasin. Lob ċkejken li ma nvolva ebda huwa emil subajk. Per-virtù tas-salvazzjoni tagħna. Il-Bibbja tajt li hija il-medda tad-drieħ tal-Alla. U xissu s-swaba l-univers li għand vastu ngħidu wow. Is-salvazzjoni hija il-ħidma tad-drieħ tal-Alla. Iżajja met qabel ma tagħna ritratt tal-Golgota. Ġesu mislub fuq is-salib. Profezija tremenda fid-dettalji tagħha. Tremenda. Ritratt meħud 700 sena qabel ma ġara il-każ. Ma jibda biex jgħid min emmen dak li xandarna u lil min drieħ il-mulej kien imgħarraf. Il-kuntest kollu jurik li hawn dinja s-salvazzjoni tagħna. Li Alla qabad id-dnubiet tagħna u xeħithom poġġihom fuq il-ħaruf tiegħu. Daħal Ġesu responsabbli għalihom.
Il-min driħ il-mulej kien imarraf. Skont Iżajja, is-salvazzjoni tagħna hija l-ħidma tad-driegħ tal-allarm. Hija ħafna aktar Alla kien ħanejdu hekk aktar u aktar involut biex jeleb mhux ix-xejn għax mix-xejn ġarra kollox, ma biex jeleb id-dnub tagħna. Kellu bżonn jikxef id-driegħ tiegħu. Biex jikxef biex jeleb il-ħażen tagħna, l-inikwità tagħna, in-nuqqas tandiema tagħna. Tajjeb napprezzaw din l-aħwa. X'involva Alla l-omnipotenza tiegħu biex minn taħt id-dominju ta' Satana jaqlana u jdaħħalna fis-saltna ta' ibnu il-maħbub. Mhux biss salvana Alla, nisimgħu għadin ma jżommna salvati. Jiena qed dispjaċini illi niltaqa' ma' evanġeliċi bħali u jaħsbu, forsi għax qatt ma kkonsidraw, forsi qatt ma studjaw biżżejjed il-ħaġa, jaħsbu li huma jistgħu jitilfu s-salvazzjoni. Bħalli kieku Ġesu se jħallix waħda min-naċ tiegħu illi tintilef. Jirraġunaw li jiena bħalissa ninsab salvat, però jekk jiena niddeċidi jew forsi nsir tant diżubbidjenti u nitla' u nabbanduna kollox, allura nitla' fis-salvazzjoni tiegħi. Bażikament qed tgħid li Ġesu mhuwiex omnipotenti, li mhux kapaċi jżommok. Bottom line dik li hi. Il-għax is-salvazzjoni tagħna hija responsabilità ta' Alla Trinità. U Ġesu jgħid li n-naċ tiegħi simgħu leħni jiena narafhom, jimxu warajja u jien nagħtihom il-ħajta dejjem u ma jintilfu qatt. U lanqas ebda bniedem hu kapaċi jaħtafhom minn idi. Missier li huwa ola minn kulħadd iżommhom blit setana tiegħu. U għalhekk tajb li nonoraw u nemnu fil-qawwa tal-Alla illi mhux biss 10 snin ilu jew meta tajjeb ikkonvertejna u rċevejna l-maħfra minn għandu, Alla kapaċi wkoll iżommna fit-triq sakemm naslu fid-destinazzjoni tagħna. L-Apostol Pawlu jafferma din u jgħid illi aħna ninsabu imħarsin jew protetti mis-seta tal-Alla. U għajdu li hemm xi potenza, hemm xi qawwa li hija ogħla mill-qawwa tal-Alla. Ix-xitan huwa qawwi. L-influenza tad-dinja hija perversa, hija kontinwa, it-tiġrib huwa qawwi, vera? Imma ogħla mill-qawwa tal-Alla m'hemmx. Wara Pietru qed jassigurana hawnhekk qed jgħidilna intom tinsabu protetti mis-seta tal-Alla bil-fidi għas-salvazzjoni li se tidher fl-aħħar waqt. Protetti permezz tal-fidi iva ma dik il-fidi tajjina Alla. Tajjina Alla. Id-don tal-fidi rċevejnih minn għandu. U allura Alla illi tagħna dan id-don mhux se jieħdu lura. Il-Bibja tafferma Ruman 11 il-lotjiet u sejħa Alla ma jittieħdux lura. Anke għalina nsibu assurda li jiena tajtek rigal, tajtek xi ħaġa. Unbat jgħadu s-sitxu ngħidlek nittobilek lura, ngħidlek isma' kont tajtek tieb, importanti jew lura, kont tajtulek għal birthday, għax għandi bżonnu. Hija farseska. Imma kif allura naħsbu li Alla kapaċi jieħu lura dak li huwa tagħna? Li tagħna b'xejn mertu ta' Sidna Ġesu Kristu. U allura l-ħwa, il-tama tagħna hija qawwija. It-tama tagħna mhix forsi, probabbli, min jaf, ma nafx. It-tama tagħna hija qawwija. Hija sikura, hija ċerta, daqskemm hu ċert illi Sidna Ġesu Kristu tqajjem minn belli mwiet. Is-salvazzjoni tagħna hija msejsa fuq l-opra tiegħu, mhux fuq l-obbedjenza tagħna. L-opra tiegħu li turi l-qawwa tal-Alla narġa' ngħid. L-qawwa tal-Alla li issa se tilħaq il-kulminazzjoni tagħha, il-qofol tagħha, il-quċċata tagħha fil-qawmien mill-mewt fl-aħħar jum. Għad fadal ħafna fejn Alla juri l-qawwa tiegħu. Għad jerġa' joħloq smew ġodda u għad ġdida. Din it-tama, Pawlu jgħidilha t-tama ta' Israel, it-tama tal-poplu tal-Alla, illi aħna għad nitqajmu mill-mewt. Bħalissa iva il-ġisem tagħna iċedi huwa mortali, imut bħal ta' ħadd ieħor. Ma t-tama tal-Kristjan hija imsejsa
fuq il-weda u l-qawwa tagħna. Illi bħalma l-ewwel Korintin 6 vers 14 isimgħuha. Alla qajjem lil mulej Ġesu u jqajjem lilna wkoll bis-seta tiegħu stess. Kif? Bis-seta tiegħu. Tajċ kif jista' jkun? Tajċ li l-ġisem li ikun mxerret min jaf fejn u jkun sar trab. Qegħdin nitkellmu fuq l-omnipotenza tagħha. L-omnipotenza tagħha. Pawlu jgħid li ċ-ċittadinanza tagħna hija fis-smewwiet, minn fejn ukoll qegħdin nistennew Salvatur lil Sit Ġesu Kristu, li jagħti biddel il-ġisem tal-umiljazzjoni tagħna, ġisem illi ħafna drabi jkollna morru l-isptara xi operazzjoni għal xi proċedura, ġisem illi jixjieħ, jimrat u jmut. Huwa ġisem tal-umiljazzjoni, ġisem illi huwa affettwat bid-dnub. Ġesu għad jibdel dak il-ġisem tal-umiljazzjoni tagħna. Il-ġisem jiġbaħ il-tiegħu skont il-qawwa li bija kapaċi jissuġġetta kollox għalih innifsu. Kif se jirnexxu? Bil-qawwa illi bħalissa qed jeżerċita biex iżomm kull eżistenza taħt il-ħakma u t-traġija u l-kontroll sovran tiegħu. U allura d-dinja tama solida tagħna l-aħwa. Tama solida. Alla salvana fir-ruħ, iva wkoll għandna l-garanzija illi il-ġisem imsejkan tagħna wkoll għad ikun salvat. U għalhekk ma nifissawx l-aħwa fuq fejqan. Iva nitolbuh l-Alla biex ifejqana. Jekk jogħġbu, jekk jara li hija għall glorja tiegħu u għall-avvanz tagħna fil-qdusija jfejjana. Iva. Imma ħafna drabi ma fejqanix. Għaliex? Għaliex il-weda tiegħu illi fl-aħħar jum jagħtina l-fidwa ta' ġisimna. Frattant, irridu ngħidu però, frattant, fil-waqt li aħna dejjem minn ġurnata l-oħra, Alla qiegħed jopera fina. Alla qed jaħdem fina skont il-qawwa tiegħu. Ħafna Kristjani jimmissjawha din. Jimmissjawha. Jibdew jirraġunaw illi għax jiena nervus u allura x'jiena ma ħanibqa' nervus. Jew jiena nirrabja u ħanibqa' nirrabja. Jew jiena fejn fjena għandi d-ġufija u ma nistax naħles minnha. Li Alla qed jaħdem fik. U jeħtieġ tirrealizza. Bħalma qal l-Apostlu Pawlu, issa lil dak li kapaċi jagħmel wis aktar minn dak kollu nitolbu jew milli naħsbu. Nitolbu aħna, nitolbu. Kapaċi nitolbu għal affarijiet meraviljużi, affarijiet illi forsi moħħna mhux kapaċi nitolbu għal konverżjoni ta' Malta pereżempju. Kapaċi nitolbu biex is-saltna talla tkun mifruxa, stabbilita fost il-ġnus kollha. Bħalma tajt l-Iskrittura, il-familji kollha tal-art għad jisimgħu u jdur il-mulej. Nemnuħda skont Alla kapaċi jagħmel skont jew aħjar wis aktar minn dak kollu nitolbu jew milli naħsbu skont is-seta li qiegħda taħdem fina u allura lilu tingħata l-glorja fil-Knisja bi Kristu Ġesu. Fi-żminijiet kollha għal dejjem ta' dejjem. Il-fatt li Alla qed jaħdem fina u narawh li qabel kont vizzjat imissa qiegħed ninbidel, Alla qiegħed iġibni nixbaħ lil Ibnu Ġesu. Dik hija l-operazzjoni tiegħu, il-qawwa tiegħu fina. Qawwa meraviljuża u x'vera. Qawwa meraviljuża. U allura huwa tajjeb li aħna nafdaw il-Alla, nafdaw impliċitament kull sekonda ta' ħajjitna u nħalluh jaħdem fina. David seta' jgħid il-Alla, il-mulej huwa d-dawl. Għandek problema, għandek ansjetà, tinsab mifxuq il-mulej huwa d-dawl. U s-salvazzjoni tiegħi tinsab f'xi jaqqux, f'xi sara u Allu għas-salvazzjoni. Min min għandi nibża? Il-mulej huwa l-qawwa ta' ħajti. Għal darb'oħra. Il-qawwa tagħna tinsab mhux fi żwiemel, mhux fin-nies oħra, mhux fil-politika, mhux f'nies li l-Bibja sejħilhom qasba mġelġla. Ma tinsab falla l-imbierek. Il-ħallieq, il-preservatur, is-salvatur tagħna. Il-mulej huwa l-qawwa ta' ħajti minn min għandi nitwerwer. U tajjeb li aħna nafdaw il-Alla. Nafu li Alla huwa tajjeb u tjieba tiegħu tibqa' dejjem, nafu li wkoll Satan. U allura kapaċi jipproteġina skont il-providenza għarfa tiegħu. Għalfejn ma nix nibżaw li aħna nikkonfrontaw bl-imħabba lin-nies u inġibuhom f'pożizzjoni biex huma jaħsbu dwar id-destin etern tagħhom.
Għalfejn, ma nix għalfejn nibżaw għaliex għax Alla kapaċi proteġina. Tajli ma għaskem nisaw stejjer il mietu Marti Iva, skont lan Alla. Skont lan Alla. Aħna din nistudjaw l-Atti tal-Apostli bħalissa. Vera? Il-ġagbu Alla ħallih imut bis-sejf ta' Erodi. Ma l-Pietru le, għax il-żmien ta' Pietru kien għadu ma wasalx. U għalkemm Erodi sakru fil-ħabs, bl-intenzjoni li l-għada joqtlu, joħorġ qudiem in-nies u jagħmel ġuri ta' pass u jieħdu għal-mewt, Alla għalle. U baqgħet l-anġlu tiegħu biex jeħilsu mill-ħabs. L-aħwa minnhom se tgħixu sekonda inqas jew sekonda iżjed milli Alla diġà ippredetermina iffissa minn qabel li għandkom tgħixu. U allura m'għandniex għalfejn nibżgħu. David qal qabel ma jiena inti siġt f'ġuf ommi, intu Alla kont taf il-jiem kollha iddestinati għalija. Alla huwa l-awtur tal-ħajja tagħna u Alla kapaċi jipproteġilna l-ħajja tagħna. Is-salm illi ratilna oħtna Valeri dalodu jgħidilna għax int għamilt il-mulej il-ken tiegħi, għax int għamilt il-mulej il-ken tiegħi, il-oli, l-amara tiegħek. L-amara tiegħek ġifieri inti ħatistaħba f'Alla biex ngħidu hekk. Hemm ebda deni ma jiġrilek, lanqas ebda ħsara ma tersaq lejn amartek, fis-sens li Alla mhux se jħallik illi soffri xi deni jew xi ħsara li hija kontra r-rieda tiegħu. Il-disċipli, il-ftit disċipli kellu miegħu qalilhom tibżawx merħla żgħira. Għax oġob il-Alla jagħtikom is-saltna. Tibżawx, kunx ansjużi. Għaliex ebda xara ma taqa' minn raskom mingħajr missieri fis-smawwiet. Kontinwament il-Kristjan li jaf li l-Alla bħal Alla tajjeb, bħal Alla setan, jew ħajar Alla mill-aktar setan, jafu wkoll bħala missieru fis-smawwiet. Missier li għandu interess, l-aqwa interess fih. U allura il-Kristjan isib sors ta' komfort, tama kbira f'Alla. Salm 91 jgħidilna min jgħix għall-kien tal-ogħla jammar għad-dell ta' dak li jista' kollox. Jammar għad-dell tal-omnipotenti. Jiena ngħid il-mulej int il-ken u l-fortizza tiegħi. Alla tiegħi fik nittama jiena. Ismawha. Il-fortizza. Din napprezzawha jekk aħna kieku għadna ngħixu f'dak iż-żmien meta il-poplu kien ikun ħossu protett li qed jgħix il-ġewwa miswar. Bħalma il-belt kapitali tagħna Valletta hija belt fortizza. U mbniedek apposta minħabba l-ħbit tal-Ottomani dak iż-żmien bil-piraterija tajjeb kienu jiġu u jkaxxu kullum kienu jaqbdu lil-sira. Allura meta jaraw il-flotta Ottomana ġejja kienu jistaħbew wara swar. Hemm kienet il-protezzjoni tagħhom. Alla huwa l-protezzjoni tagħna. U allura fih se nsibu il-komfort, il-faraġ kollu tagħna. Ekku, Alla omnipotenti, il-pantokrator, dak li jista' kollox. Għanqalna biex nadurawh bil-ferħ. Alla ċkejken, illi jista' jagħmel ċertu ħwejjeġ u ċertu ħwejjeġ oħra siba diffiċli u impossibbli, dak mhuwiex Alla illi ħaqqu l-qima tiegħi. Ma Alla ta' Abraham, Alla ta' Isaac, Alla ta' Ġakob, Alla ta' Sidna Ġesu Kristu. U Alla illi għalih m'hemm xejn impossibbli. U allura nadurawh bil-ferħ għall-omnipotenza tiegħu. Il-Lut il ħarġu mill-Eġittu u kienu max-xatt tal-Baħar l-Aħmar. U ħasbu li issa ħajmutu kollha kemm huma l-armata tal-Eġizzjani marret tikkaċċjhom u allura rassithom għall-baħar u x'se jagħmlu? Alla fetaħ il-baħar. Fetaħ il-baħar u għaddew fuq art nixfa. L-Eġizzjani provaw jagħmlu l-istess Alla rrawhom. Il-qawwa tal-Alla sibita kontra d-dnub, kontra dak li jirreżistuh u favur dak li huwa jħobb. U allura il-Lut li issa huma fuq in-naħa l-oħra tal-Baħar l-Aħmar. Infexxew fana f'ċelebrazzjoni tal-qawwa tal-Alla. Imbagħad Mosew u li Iżrael għannew din l-anja lil mulej u qalu lil mulej nanni għax tkabbar bil-qawwa
iż-żiemel u r-rikkib tiegħu fil-baħar tefa'. Il-qawwa u l-anja tiegħi huwa l-mulej u sar is-salvazzjoni tiegħi. Naraw kemm huwa denju illi aħna inqimu lil Alla għaliex huwa Alla mill-aktar setani. Minu bħalek u mulej fost l-allat, minu bħalek kbir fil-qodos, tal-biża fit-tifir, tagħmel leġubijiet. U allura huwa tajjeb ukoll li aħna nagħtu xhieta tal-qawwa tiegħu x'vera. Li aħna nitkellmu dwar il-qawwa tiegħu ma' xulxin bħalma għamlet Marija Om Ġesu ma' Elisabetta illi flimkien tennew fil-qawwa tal-Alla. Luqa 1:49. Għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar qed tgħid Marija. Ix-xebba ta' Nażar xebba umli, vera? Illi Alla ħatara iffavorija billi tkun il-Messija. U qed tgħid Alla għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Kapaċi ngħid bħal Marija illi saw żgur li kapaċi ngħid. U żgur. Il għaliex bħalma qal Wistin ta' Ippona, Marija hija aktar imbierka illi għarfet il-bina Ġesu bħala s-Salvatur tagħha billi għax welditu f'din id-dinja. Wistin ta' Ippona għala. Wara jien bħal Marija nista' ngħid il-mulej għamel miegħi ħwejjeġ kbar u qaddisu ismu. X'għamel minn mulej? Tan il-ħajja eterna, tan il-fidwa tiegħu. Wedni illi jżommni sa tmiem. Hija taqaddisni permezz tal-Ispirtu tiegħu. Illuminani għajnejja, neħħieli d-dalma, neħħieli l-ignoranza spiritwali li kelli. Il-mulej għamel miegħi ħwejjeġ kbar u jibqa' jagħmilhom skont il-weda tiegħu. L-istess Marija tkompli tgħid hawnhekk vers 51. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret il-imkabbrin fil-ħsibiet ta' qalbhom. Mela din narawha kontinwament il dawk li jidrilhom illi kapaċi jopponu lill-Alla, Alla jqirdhom. Alla jwissihom, Alla jistabar bihom, però finalment jqirdhom. Eret il-bliet ta' Sodoma u Gomorra, eret id-dinja kollha b'dulluvju, meta d-dinja ħżienet, ħlif violenza ma kienx hawn, ħlif qtil u oxxenitajiet, id-dinja kienet tħassret. Alla erida. Skont il-qawwa tiegħu, skont il-ġustizzja tiegħu. Marija qed tgħid hawnhekk illi hu nisżel is-setanin mit-tron tagħhom u wolla l dawk li huma umli. Il-dawk li huma umli. Pawlu jgħidilna araw is-sejħa tagħkom l-aħwa. Mhux ħafna minnkom huma sinjuri, mhux ħafna minnkom huma nobbli, mhux ħafna minnkom huma setanin, imma Alla għażel il-foqra, Alla għażel dawk li ma jippretenduwiex sabiex ħadd ma jiftaħar qudiemu. Il-qawwa tiegħu allura, il-qawwa tiegħu daqskemm hija ta' komfort għalina uliedu. Daqskemm aħna nsibuh Alla ta' faraġ u ta' kenn għalina, daqshekk ieħor. Il-qawwa tiegħu hija twissija għal mitlufin. Twissija għal mitlufin. Il-mitlufin għandna nikkonfrontawhom illi isma' għad jasal il-lum qabel għada meta tidher quddiem Alla omnipotenti, Alla li huwa tal-biża' fil-dusija tiegħu. U titwieġeb għala int irroftajt, għala warrabt it-tieba tiegħu murija lilek fuq is-salib tal-Kalvarju. Għalfejn? Ma tagħmel sens. Għalhekk Salm 99 jgħid il-mulej isaltan. Ma toġobniex l-idea li il-mulej isaltan. Il-mulej isaltan. Għawidnu f'iva, ix-xitan qiegħed idur jara kif ifixkel iva, imma finalment, ultimament, il-mulej isaltan. Ħajitredu il-popli. U qiegħed fuq il-kerubin ħatitesa l-art, ir-rispons tal-popli, ir-rispons tan-nies, huma min huma għandu tkun illi jiena irrid nibsa minn tal-Alla. Hija xi ħaġa tal-biża' li taqa' fidejn Alla il-ħaj. Lut 12 x'vera. Hija xi ħaġa tal-biża' li taqa' fidejn Alla l-ħaj. Wara jkun ilu jistiednek. Wara l-bieħ kien wieħed għalilna ma ħadux jitkellem Alla. Fejn qed jitkellem? Ħares madwar kollha qed jitkellem. Qed jitkellem kontinwament. U dan ir-raġel inserta kellu headphones minn dawk il-kbar hekk, għatlu però bħalma inti bħalissa
qed issott widnejk u intix tisimgħu bin-nuqqas tandima tiegħek. Alla definittivament qatt jagħmel ġudizzju mill-popli skont il-qawwa tiegħu. Skont il-qawwa tiegħu. Rivelazzjoni 6, vers 15. Is-slaten tal-art u l-kbarat u l-onja u l-kaptan il-kbar u s-setanin u l-sira kollha u l-ħelsin kollha, nies ta' diversi skaluni fis-soċjetà, nies influenti, nies mhumiex, inħbew fl-għerien u fil-blat tal-muntanji u qalu l-muntanji u l-blat qaqgħu fuqna u waħbuna minn quddiem wiċċ dak li qed fuq it-tron u mill-għadab tal-ħaruf għax wasal il-jum il-kbir tal-għadab tiegħu u min jiflaħ iżomm. Min jiflaħ iżomm kontra l-omnipotenza ta' Alla. Mhux vera. Min jiflaħ iżomm. Alla ħanarġa' lura issa qal għat-tieba tiegħu. Alla tagħna salvazzjoni. Li litra li luttajt kif nistgħu niskappaw jew kif neħilsu jekk nittraskuraw salvazzjoni kbira bħal din. L-istess Alla illi juri grazzja, juri l-ħnina u l-imħabba tiegħu. Finalment kapaċi wkoll jagħmel ġudizzju mid-dinja skont il-ħaq. Skont il-ħaq. U kulħadd jirċievi skont l-emejjel tiegħu. Il-triq li minna nistgħu naħarbu mill-ġudizzju tal-Alla hija propjament it-triq tal-Vanġelu. Li aħna nduru lejn Ġesu Kristu u nsibu fih li Alla kastiga lilu u Ġesu volontarjament ħal kastig minn flokna sabiex l-Alla ta' bilħaq narfuh bħala l-qawwi ma l-qawwi li jkun il-ken, il-fortizza, il-refuġju kontinju tagħna fi żmien u l-eternità. Amen.